Fost l-isbaħ memorji ta' tfulija, ma nistawx ma nsemmux it-taqbil li kienu jgħidulna niesna fuq ħoġorhom, jew li konna ngħidu fil-bitħa tal-iskola. Imma x'inhuma sewwa sew il-karatteristiċi tat-taqbil ta' tfal? Kull taqbila tista' titqies ta' tfal? U dawn it-taqbiliet għadhom popolari llum il-ġurnata? L-an tat-teżi tiegħi kien li nistħarreġ il-varjazzjoni fit-taqbil ta' tfal. Kemm bejn il-parteċipanti li ħadu sehem fl-istudju, bejn it-tlet lokalitajiet magħżula għaliex jien iffokajt fuq 3 lokalitajiet partikolari, il-Qrendi, l-Imġar Malta u Nadur Għawdex, u kif ukoll il-kotba li minnhom inħareġ it-taqbil sewwa għaliex jiena għażilt numru ta' kotba, ħadd it-taqbil minnhom u ovvjament użajthom imbagħad biex bekk nagħtihom lill-parteċipanti u jkunu jistgħu jagħtuni il-verżjoni tagħhom ukoll. Taqbila hija fera mit-tradizzjoni orali li tikkonsisti minn ta' versi li tipikament jingħaddu jew jitkantaw mit-tfal jew l-itfal għal gost inkella waqt xi logħba. Kull taqbila hija mżewqa b'numru ta' karatteristiċi li ħafna drabi jkunu jirriflettu tradizzjoni tal-post. Fost il-karatteristiċi mill-aktar importanti insibu ir-rima, il-vokabularju u l-allitterazzjoni. Ir-rima hija l-aktar karatteristika importanti li ħafna drabi tiġbed l-attenzjoni ta' tfal sa mill-ewwel darba li jisimgħuha. Apparti li tiġbed l-attenzjoni ta' tfal, kull taqbila sikwit tkun magħmula minn rimi differenti li ħafna drabi taqbila tagħmilha tinoġob imqarmet tal-lingwa ma tagħmel sens. Barra r-rima għandna wkoll il-vokabularju. Il-vokabularju ħafna drabi jkun magħmul minn kliem mill-aktar sempliċi li ħafna drabi waħdu ma jkunx jagħmel sens iżda maqgħud flimkien ikollu tifsira partikolari. Eżempju, kieku kellna nieħdu it-taqbil Anġlu Bellu saqajh tal-firdi ferru, dembu tar-rix biex jorqod ma jbatix. Ninnotaw li kieku kellna nifirdu dan il-kliem il-kollu separat minn xulxin, dan il-kliem waħdu ma jagħmel sens. Iżda mbagħad maqgħud il-koll flimkien għandu tifsira partikolari. Il-vokabularju ħafna drabi jinħoloq propju minħabba rima biex bekk jagħti gost il-widna u tfal iħossuhom konfidenti jgħidu dan it-taqbil minħabba li l-kliem ikun wieħed sempliċi u faċli għalihom biex jgħidu wkoll, biex jifhmuh ukoll. L-allitterazzjoni hija wkoll karatteristika importanti, aspett li jgħin l-itfal matul it-tagħlim tal-qari. L-allitterazzjoni hija teknika li toffri repetizzjoni tal-istess sitra biex bekk la darba tinstemma tagħti gost lil widna. L-allitterazzjoni nsibuha f'xi versi ta' taqbiliet bħal Pizzi Pizzi Kanna, Banni Bannozzi, Ajma Zaqqi Kemm Tuġani u kif ukoll Diri Diri Dembi. Nistgħu nassoċjaw it-taqbil ma' ċertu punti speċifiċi. Eżempju jista' jkollna taqbil li jista' jagħti gost, eżempju it-taqbila Ajma Zaqqi Kemm Tuġani. Ajma Zaqqi Kemm Tuġani, kilt il-għeneb mhux misjur, iddendilt mal-kannizzata jisni kelb tal-kaċċatur. Jew saħansitra jista' jkollok taqbila assoċjata ma' logħba, Dawra Durella, Għażba Żigarella, ċof tal-bellus, ċabċapilu lill-arus. Għaxxa x'missieru għamel kaxxa mela 1, 2, 3. Xi eżempju oħrajn ta' taqbiliet li għadhom popolari sal-lum il-ġurnata fosthom nistgħu nsemmu iż-żunżana ddur id-dur fuq il-bejt tal-kaċċatur meta tasal taħt il-mina tagħmel żin żun żan. Apparti minn hekk insibu wkoll it-taqbila Johnny Ġonta f'imnieħ għandu ponta mhux musmar naqarilu id-dundjan. Fost l-istudju li għamilt jiena rrealizzajt kemm dawn it-taqbiliet għandhom jingħataw iktar importanza. Speċjalment fil-kodba, għadna nsibuhom fil-kodba, xi kultant narawhom fuq il-medja soċjali ma nemmen li għad ikunaw iktar għad jingħataw iktar importanza biex bekk it-tfal il-ġenerazzjoni tal-lum ikunu jafu bihom aktar. Speċjalment għandna nrawhom l-itfal fl-edukazzjoni bihom, nemmen li din hija xi ħaġa parti mill-istorja ta' Malta u għalhekk l-edukazzjoni forsi tkun tista' twassal il-messaġġ lil dawn it-tfal. L-edukazzjoni primarja. Barra minn hekk aktar nirrakkomanda aktar fuq il-medja soċjali, aktar riklami fuq il-medja soċjali u kif ukoll fuq it-televiżjoni. Forsi xi programm iddedikat għal dan it-taqbil partikolari biex bekk in-nies u l-ġenerazzjoni tal-lum saħansitra tfal hija xi ħaġa sabiħa li dawn ikunu jafu dan it-taqbil u biex bekk din it-tradizzjoni orali ma tintilifx.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.